it-tariffi ta' dawlu l-ilma mhumiex se jiżdiedu. Dan se jfisser li l-kont ta' dawlu l-ilma tal-familja tiegħek mhux se jiżdied. Sakemm intom ma żidux il-konsum tal-elettriku. Dan ifisser aktar flus fil-but fil-familji tagħna. Ifisser ukoll aktar impjiegi għax min ħaddem jaf li l-ispejjeż tiegħu mhux se jiżdiedu u għandu ċertezza għall-futur tiegħu. Alina, il-familja tiġi l-ewwel u qabel kollox u f'dan il-moment il-familji Maltin ma jistgħux jifilħu pisijiet ġodda. Għandna spazju fejn id-daqqa tal-prezz taż-żejt nistgħu niffrankawha lill-familji Maltin u Awċin. U hekk beħsiebna nagħmluh bi tiegħek. L-impenn tal-gvern jibqa' lil-kont ta' dawlu l-ilma ma jolix.